it-tielet VIP date tagħna wedinaw ħaj sushi ma' J-Envil. J-Envil, sorry. Katriona! Kif qed tħossa? Tajb ħafna. Eċitat? Naġajna l-ikel. Mela, qed tħossi tajb ħafna l-ikel. Imma eċitat għax ma nafx ma miħan intaqa' sew. Marru naraw ma' min? Eh? Tlaqna. U t-tieni mistiedna tagħna hija dejjem nitħawdu ismek. Ryan. Ryan. Ryan, taf ma' min intillum? M'għandix Ġejja idea. tiekol. Għandek eċitament? Għandi tajjeb. Għandek xi ħsieb imma ma' min taħseb kieku jkellek taħseb xi ħadd? So, Mmorru naraw mela. Mmorru. Ġu għandek? għandi. Tlaqna għandek. Kif għadna? Mux ħażin, mux Alla ħażin. sew. Tajjeb, tajjeb. Int kif int, warrajt? Nansab tajb ħafna. Eklawa. U inti wkoll naħseb. Ekku. Nafek żgħira ħafna Ejja. Nafek kważi baby kważi. Infem iktar naħseb ta' fil-familja tiegħi. Ukoll. Lili tafni fuq il-palku. Sfin ukoll. Eżatt. Ġver. Fil-kant. Kollu sew? Kollox sew mhux għarfi. Warajja għandna Ryan u J-Envil waqt id-dejt tagħna, id-dejt tagħna taħdem billi intuhom screen u jkun hemm l-istampi biex jgħinuhom it-topics li għandhom jitkellmu fuqhom waqt li gawdu l-ikel li jagħtihom ħaj sushi. Nibdew. X'nagħmlu nibdew? Nibdew. Mela. Alright. Anxiety. Naħseb smajtna fuq Ekku. dawn l-affarijiet. Jiena ovvjament mbagħad ħafna bija wkoll. Apparti li inti speċta tkellimt fuq għadinux. Ifhem, naħseb f'Malta, mhux Malta biss, naħseb ħafna nies ibatu mill-anxiety, min silent, min forsi juri aktar. Hija importanti għalija għax naħseb hija tajjeb li tqajjem kuxjenza meta titkellem dwar esperjenza tiegħek personali qed tgħin ħafna aktar nies fil-fatt meta kont tkellimt fuq l-anxiety. Mijiet ta' nies batuli grazzi għax qed tnejni billi semma leħni. U it was something simple, something small li ħafna nies apprezzawha. U bdew jisaqsuni għal-parir issa jien jinħatt fil-verità, ġas żagħżugħa li għaddejt minn sitwazzjonijiet. Il-fatt li n-nies raw xi ħaġa reali u jiena wkoll imbagħad biha. Naħseb illum il-ġurnata naħseb ħafna min-nies li batu biha. Imma xorta jien fl-opinjoni tiegħi daqsu tabu. Taf kif isu in-nies jibżgħu jew jistħu jgħidu li batu minnha għax it shows weakness. Taf kif? Allura l-fatt li inti qed tara żagħżugħa bħalek 20 sena qed hemmhekk u speċta qiegħda tagħti dik l-informazzjoni u mhux tagħti l-informazzjoni biss, issa qed turi x'għandek tagħmel biex inti tirbaħ. It's not easy, għax jiena kelli ħafna minn qalli ċerta li ħad titkellem fuq dis-sitwazzjoni taf x'in tagħmel ħad iktib ta' ħajtek speċi, tara mala le. Jiena kieku jiena kien taqbad niktar anxiety biex nagħmel dak li għamilt inti. Laqqa xejn, qabditni anxiety għax ma kontx naf kif ħajreġixxu n-nies. Jekk mhux ħajajruni li kien hemm ħafna aktar tajjir ta' wkoll imma persuna li ma tantx nagħti każ f'dawn l-affarijiet. Imma naħseb at the end tenet ħafna nies. U meta mbagħad f'intervist oħra semmejt li jiena kont attettata ta' suwiċidju, ħafna minn nies laqqas kienu jafu, ħafna mill-ħbieb li huma close tiegħi llum il-ġurnata laqqas kienu jafu li jiena kont daqshekk gravi tipo. Kont daqshekk gravi li llum il-ġurnata dejt minna ta' ġifieri u I'm not ashamed biex nitkellem fuqha. Anzi, kif għad tinti hija realtà ta' llum il-ġurnata, hija realtà ta' ħafna żgħażagħ li qed isofru b'dawn l-affarijiet u ħafna żgħażagħ attettati ta' suwiċidju. Smajna das-sajf kemm sfortunatament kien hawn suwiċidju speċjalment fl-irġiel. Ġifieri ma narax xejn ħażin billi jiena bid-diskors tiegħi forsi nkun qed ngħid il-ħadd ieħor. Ekku, jien naħseb l-individwu għandu jaraf lejxin, għax illum ħafna affarijiet qed għandhom anxiety, tipo is-social media waħda wkoll biżżejjed, taf kif u din personali biex nipprova nlaħħaq biex nirreklama li nnifsi tipo minħabba l-arti. Ukoll taqbadni l-ansjetà, taf kif u diri aħseb wara xi ħadd u inti bħalek illi speċta qiegħda fil-misti tal-politika. Thank you. Le, mhijiex faċli, anka
tara Kull kummenti. xogħol ta' realtà. U l-iktar li mhux affettwatni ta' ma rajta ridikola l-ħaġa li jiena qed nitkellem fuq suġġett sensittiv u jkun hemm nies wara fake profile bħal forsi inti taffaċċja ħafna li jikkummentaw lek fuq il-familja tiegħek. Mela jiena ħriġtem barra nitkellem fuq suġġett sensittiv għalija. U inti qed tajjarni fuq il-familja tiegħi. Ma tagħmilx sens, I mean. At least jekk ħatejdi xi ħaġa f'wiċċi. Ek joġbu. Taftikor bdaw inti? Għax jien ma nafx. Għalissa ma nix bżonnom. Mela, Disaj. Xifuħ. vera. Naraw xannik tajju. Ista. Lucky. Żgur minx. Naħseb jiddependi mill-li ma naħa t-interpreta. Jekk flus u dali naqas jien. Imma kultant jena nħoss li jista' jkun anke meta jkollok ċertu żmien, isek iktar tapprezza il-fatt li tqum filgħodu u tħossok b'saħħtek li da. Tafaċċi ġurnata ġdida. Qabel ma kontx nagħti kasa ta' waddi li kull ħaġa li kienet tinqala kont ngħid, Madonna, jien żvinturat taf kif iwa li jiġru daw. Fejn ngħidulhom, fatti jitqu meta ngħidulhom jien għandi sħaba sewda. Dejjem tiġru warajja. Taf kif għax dejjem jinqala li xi ħaġa. Imma llum considering l-età tiegħi, il-fatt li jiena mhix xejn spiċċajt da u anke il-fatt li jiena bdejt inkantatata kbir, speċ ta' kelli daw suċċessi kollha fis-sens li Kabrukum. Eżatt, u mhix ħadd meni, fis-sens jiena debrejt waħdi, ovvjament kien hemm nies li jgħinuni, imma Kellek triq iktar diffiċli biex tasal. Ekku, u allura llum ngħid teħe nħossni l-akki li rnexxieli u llum naħdem full time hekk u dina għamla full time single. Allura ovvjament inħossni eżatt stressful, imma f'sens inħossni onorat illi qed nagħmel xogħol li inħobb. U fejn Malta hija vera limitata biex ikollok xogħol hekk, allura nħossni onorat. Jien l-akki nara mill-lat l-akki li għandi l-mami t-supportjani immensament. Laki li għaddejt minn kollox illum qed nagħmel degree fin-nursing biex ngħin il-ħadd ieħor, ġifieri dik inħossni laki ħafna. Laki minn ħajkollu bżonn is-servizz tiegħek. Imma naħseb li iktar ħaġa laki għall-mami, il-mami is-support system tiegħi. Jekk kelli sfin, jekk kelli l-kant, jekk issa batti l-triq tal-politika, jekk kelli l-iskola, qatt ma qatat li qalbi. Anzi, Il-lakka minn pereżempju jien naf parking. Le, dak mhux ħażin, dak mhux ħażin. Mhux ħażin. M'għandix lakka parking laqas. Mhux ħażin. Ma nħossni laki li għandi mami li tissapporti yani, ġifieri. Minn dak l-aspett m'għandix ingerger. Jina inni li għamilta di. Jiena għadu laqqas fil-pjan tiegħi. Ħanilħaq il-fidda dis-sena, il-Silver Anniversary, 25 sena. Tkun mistidenti ħafna l-tiġijiet. Sa jena apparti li ovvjament jien miżewweġ. Bdejna kważi nikkaverja more or less jisu 40 tiġ fis-sena ovvjament bħala xogħol. Lessi. Bdejna nara ħafna kopji żewġu. Ħafna fer, ħafna biki. Nixtieq nkun naf inti x'taħek għall-età tiegħek li inti għandek 20 sena. Jiena dejjem hawn ħafna żgħażagħ jgħidu li ma jixtieqx jiżżewġu għax flus fil-ħela, bla bla bla. Naqbel naqa' magħhom onestament għax illum il-ġurnata ma tantx sar wertit li tagħmel titx, ngħid il-verità. Għax koppja tkun flimkien u jmorru jgħixu flimkien ġifieri jisu l-istess ħaġa. Imma nara xorta jesa ħaġa sabiħa li inti qed tiċċelebra mal-ħbib tiegħek, mal-familja tiegħek li huma qrib. Mhux għalfejn ikun tiġbir, imma li inti qed tiċċelebra ċelebrazzjoni tal-imħabba tagħkom hija sabiħa fl-istess ħin. Jiena ħanitkellem issa mill-esperjenza personali tiegħi fejn jiena anke qabel Voldiri, il-mara kont għattila. Jew ma nagħmlu xejn, jew kan nagħmlu sew, jiena estremist ħafna, Voldiri jew naħa jew wara. Illum ma jiddispeċinix li għamil tiġ kbir, u għamil tiġ kbir f'sens li għax kont naf ħafna nies. U kont għaddi ma sirċ popolari biex nifhem. Imma aħna jien mal-mara konna nisfnu, allura konna fuq ħafna nies.
u kien għattiċ partikolari tipo. Pero ma id-dispeċinix, għax ħadna gost fis-sens li kienet ġurnata li memorabli, vera ħadna gost, jina it-tiċ tiegħi kont qisni mistieden tix taħat ieħor, il-kameraman niftakar kont għatlu għara ma jfettillekx. Jinna, aħna kol maħadna xi 5 ritratti pozi, il-pija kollox kendit. L-isbaħ ħaġa. Kollox kendit, ma rridx ingawdi t-tiċ kemm jista' jkun. U gawdejt in-nies li kien hemm, kulħadd jiċċerva, kulħadd jisfen, kienet ċelebrazzjoni fil-vera sens tal-kelma, Jien Fanelli naf, il-ħaqt kemm it-tixtom u kemm it-tixtom is-sieri, u s-sieri mihomx mkien. U t-tixtom is-sieri kont Flower Girl, kelli 7. Kont rajt fil-knisja, niftakru ħafna t-tix tad-dadi. U t-tix tal-mami, 5 snin ilu, nsejt kemm ilu. Kont Maid of Honor, ġifieri. Isek esperjenzajt. Nħoss dillak immens li jien esperjenzajt. It-tixtom u t-tixtom is-sieri, I mean it was priceless. Naħseb mhux il-kobor tal-jot, naħseb il-memorji. Il-memorji u anka l-intimità bejn il-koppja, naħseb dik li tfisser l-iktar. U jiena jekk taraf inti vera tħobb il-persuna ħad iżewweġ. Naħseb ma ddejjaqx li kieku nagħmel iċ-ċelebrazzjoni, imma forsi hawn ikun xettiku. Ikollu dik il-ħabb, imma f'sassin ikollu l-biża'. Jgħid isma' jiena qatta da snin kollha ma' dil-persuna. U llum il-ġurnata sbiċijiet ma tantx Taf kif, imma naħseb dik ir-realtà naħseb daku, dik il-biża' illi. Mindset wara. Eżatt, tifhem vuol naħseb dik. Ma jiena nemmen li jekk inti tkun komdu jew komda ma' persuna. Għala lew. Speċi għalfejn ma jkunx hemm ċelebrazzjoni. Taf kif vuol Mela nqalbu? Mela. Alright, Coldplay. Ġieli mortaru? Jiena leħqat. Dik hija l-wix tiegħi? Imma membri tal-familja tiegħi insomma t-tifla marru jarawhom kemm il-darba vuol Eċċellenti. Nixtieq immur narahom, però għandi biex inkun sinċir għandi artisti oħrajn li nixtieq nara. Qabelhom. Qabelhom. Għax hemm ħafna artisti li jogħġbuni. Però il-kanzunetti tagħhom jogħġbuni ħafna. Meta ħarġu t-tickets għamilt Q-May sħaħ fuq il-laptop u ma nħax ticket wieħed. Hija l-biex tiegħi ilha minn mintu kont żgħira. Kienu semmaħħom lid-dadi, fixju kienet, u bqajtek kif issa ta' fuqhom. U ma lħaqx ticket. U anyways, il-ġurnata. U hija dik żgħira. Mhux sejra dis-sena. It's okay. You never know after taqlaħħa present ħana. Imma naqa' diffiċli dis-sena, diffiċli. Għal ħafna raġunijiet ħanibda naħdem fawwissu nursing. Jekk nigradwa, things good. Naqam possibly. U laqas finanzi ma tantx għandi ġifieri. Ma żgħar taqla present kollok nofs ġewwa. Eżatt. Imma grupp. Però x'għandek iktar? Birgu. Birgu. Hemm ħafna. Hemm ħafna fih dar it-trattax il-port u l-Birgu. Jien bħalma taf jiena minnaħa tan-Nord. Però għalija huwa teżor. Vuntri għamilt kważi 13 sena naħdem fil-qasam tax-shipping, allura l-port drajtu sew u mhux drajtu biss u doqtu minn kollox. Hija ġawra. Malta għandna ġawra bih, u dan naħseb hekk jien ma nafx għalfejn. Għandi żewġ postijiet Malta jien illi inħoss l-istess hekk isu nostalgic feel, qas nafx naqbad ngħidilha eżatt, dak il-mixed feelings hekk. Meta propju mur il-Birgu, dak il-naħit. Kottonera. U meta in-naħa l-oħra, mbagħad meta mur Għawdex u nitlaq. Għax Għawdex ukoll jogħġobni ħafna. Inħoss hekk dak il-naħseb huma. Serenità. Nifhem jien il-Birgu. Skola mortem, mużew mortem, trabbejtem, nlaf fit-toroq speċifiki Maltin. Ġifieri ħafna żgħażagħ jgħidu li laqas niftakar nilaf fit-triq. Jien kelli x-xorti li għalla volja żgħira ilħaqtu dak iż-żminijiet li nilaf fuq is-swar. Ġifieri kienet tkun il-ġenna tal-art jagħmur id-dan ħalleq nikol l-lest il-ħowar kun ħoraġ nilaf fit-toroq. U hija l-lokalità tiegħek, hija l-lokalità. Illum ġurnata unfortunately ma
ma ngħixu fiha għax il-postijiet bħalma tafu ma expensive esaġerat in nittija għadhom jgħixu hemm. Nkun ħafna hemm, imma hija lokalità li tatni ħafna u nixtieq inti allura. Allura, nifhem. U nara l-port hekk. Hemm ħafna barranin li jiġu jgħixu Malta jiġġennu qudri. X'għandha karatteristiċi? Tal-proprjetà wkoll allura. Għandha karatteristiċi tipiċi Maltin li jekk ħadd titlifhom ma' dapjetata hija ħasra. Għax ftit u minn nara l-port hekk niftakar fir-regatta u hekk tifiri. Ekku. Għana iċ-ċelebrazzjoni ta' regatta mobbu tajjeb. Dejjin kollha nħobba. Ifhem tkun mill-Birgu kemm tħobb il-festi, kemm tħobb ir-regatta. Tħobb kull ħaġa li għandha x'taqsam mal-Birgu. Jekk tkun mill-Birgu bil-forsi tkun hekk ifissat. Jiena grazzi għal u dejjem ma nistax ngħidha waldin. Meta biex ngħidu hekk il-kelma sirt popolari, qabel is-sawt mhux ma kontx nafu, imma konna naf il-postijiet primarji tipo naf Marsa Xlok, Zejtun. Witilajn. Taf kif. Imma mbagħad tħabba li kont imur inkant tal-emmulaw, pereżempju għalija, Birgu, Bormi, kienu post wieħed għalija, taf kif. Mela. Jgħidu li melek għajdilhom hekk għajdu. Imma vera hekk taf kif isek għala volja Malta żgħira, imma kinti ma tkunx kulħadd jieħodha for granted li kulħadd jaf kull imkien. U fir-realtà mhijiex hekk. Wadina ġrat lili. U kont kbir fir-realtà. U jien ħaġa li toġobni daw il-postijiet hekk tipiċi Maltin, mhux bħal il-Birgu biss, għandek Borm l-Karkar, għandek l-Isla, għandek iż-Żejtun li huwa wkoll tipiku Malti. Li issib kollox ġo fihom, vera forsi m'hemm supermarkets żbar jew hekk, imma li kollok bżonn minn qed iżżar kollox issib. Jien niġi ħafna ta' niġi ta' spiss għoddi li kolli ħafna drabi jew xi filmings jew da għoddi. Jien nara tiegħi eżempju rari toħroġ tixtri barra mill-Birgu għax issib kollox huwa li għandek bżonn tinqeta'. Ifhem issa risqin lej kampanja elettorali u wkoll. Kunsill lokali u Kunsill lokali, kandidata għal kunsill lokali tal-Birgu. U bħalissa d-dejja. Għalhekk qedlek tatni ħafna u rid nagħtiha lura għax l-unika mara li żar waħda hija challenging għax jiena da fl-aħħar sena ta' studju tiegħi ġimgħatej qabel l-elezzjoni tfattezi, ġifieri bħalissa ħajti għażda, imma il-politika hija xi ħaġa li nħobb u li nista' ngħin fil-lokalità tiegħi stess. Hija iżbaħ ħafna kienu qalu li għala ma toħroġ fejn toqgħod propja l-fgura. Imma jien noħroġ il-fgura niftit dejn x'tem. Iktar taf. Eżatt, il-karatteristiċi għall-Birgu għamil 14 years nation, ġifieri in-nies tal-Birgu nagħhom bl-amment. Trabbejt ma' nies tal-Birgu. Ġifieri nagħti xi ħaġa lura l-pajjiż li eventually tani lili. Sa naraw, I'm looking forward for it, ħafna. Jiena nawguralek ħafna. Thank you. Ovvjament tifla enerġetika immens. Ivvutawla tajjeb. Il-flus. Li m'għandix. Ifimni ħafna jgħidulek il-flus mhux kollox u vera fir-realtà. Għax bil-flus ma tistax tixtri s-saħħa taf kif u diri. Imma mat minna ħall-oħra illum speċjalment fil-dinja li qed ngħixu. Hija diffiċli ma tagħmel xejn ħafna mill-kapriċċi ġew ta' użu. Pereżempju naf qabel li meta kont żgħir ma kellix mobile. Illum il-ġurnata. Ma l sax toqgħod minn mobile. Tara ta' 8 snin bil-mobile. Wadri qed insemmi oġġett wieħed, wadri hemm ħafna affarijiet illi jien narhom illi speċi ta' ma tistax tgħaddi mingħajrhom. So fl-istess ħin huma jien naħseb kieku kellna għaddi suġġeriment. Dik il-kelma. Aqli, li bniedem tkun aqli minn mindu jkun żgħir, għax inti id-diffikultà li meta tkun żgħir tkun naqra ma tfirrieħ, tgawdi. Jiena għaddejjem kont galantom żgħir, kont inħobb nixtri n-nies nagħti il-presents. Jien dik ara jiena il-flus Ommi għanda saying tgħidli minn 20 euro ġib 40 inti. Vera, vera. Mani wajzihem, ma mbagħad jiġi Christmas, jiġi Happy Mother's Day. Hemmhekk imbagħad nisgarwa x'ina tip ta' persuna li to show love. Kontrolla ma xorta, U issa speċjalment issa nibda naħdem irrid nikkontrolla ħafna iktar għax bħalissa dejjem bl-istipendju bil-part-time biss. Which is quite difficile biex tgħaddi. Ma issa la nibda naħdem. Ħatija meta jkollok familja jkollok it-tfal, hekk taf kif mhux għalik biss, imma taħseb għalik l-ewwel u taħseb
Għal-familja Għal-ħaddieħor. mbagħad speċi ta' Għalik. jekk kif dan għalija. Għaġġili kolli bżonn affarijiet. Ġimnajtu għan istanna naqra ħassa forsi mbagħad nixtri. Dak sejd li tgħidli l-ewwel intom imbagħad jien. Ekku, għax hija normal naħseb kull ġenitur. Norma naħseb tal-ġenitur. Kull ġeniturek. Naraw x'għand iktar? Dak kollox. Proset. Istejna. Ekku, ħadd ħafna gost. Anka jien, Apparti anka jien. gost blikel, voddilik vera tajjeb. Imma vera. Kienet diskussjoni sabiħa. Xaġa forsi li ma jafux minn qed jara li aħna actually inti kont kanta fuq il-palku jien nisfel. Ekku. Infatti jien hemm nafek. Mhux hekk fis-sfin. Ta' żgħira ħafna. Ħafna. Imma. Xaġa komuni. L-ispettaklu doqtu wkoll, voddili ta' ħafna. U għadek tħobbu nimmaġina. Inħobba ħafna nisfin u anka kant inħobbhom ħafna, ma bat għandek il-prioritajiet fil-ħajja, unfortunately. Ġejt injured, kelli priorità ta' degree tal-iskola u rrit nażel. Jew il-karriera tiegħi. Li ta' u inti għadek żgħar, qiegħda fi żmien fir-realtà, vera għadek żgħira, ma qiegħda fi żmien fejn. Irrit nażel il-pat tiegħi. Eżatt, għax isu issa ċans li. U l-kant kont inħobbu ħafna. Ġifieri kelli esperjenzi, junior revision. Imma naħseb at this point għaraft li l-nifsi li jien min jien hija naħseb ix-xena politika. Politika. Hija interessanti ħafna, jiena di timmeraviljani, muddir ħankun I'm looking out for you, bis-sinċerità ngħidlek għax il-fatt li għadek żgħira u tinteressak il-politika bħalma konna anke nitkellmu jiena il-politika tbeżżani sa ċertu punt. Imma tbeżżani għax għaddejt minn ċertu żmien li rajt pereżempju familji ġildu taf kif, il-politika nnifisha hija importanti ħafna. Alla ħares ma tkunx il-politika. Imma naħseb Malta peress li aħna żgħar, il-politika indaħluha f'kollox. Dik il-problema. U naħseb għalhekk jien beżżani, fil-realtà għalhekk isni bżajt mill-politika as-saġġ. Infatti nieħu gost nisma' kollox fir-realtà, imma ma ninvolvix ruħi żgur, Jien naħseb ġiet mill-aspett li nħobb ngħin ħafna n-nies. Allura isa anke jfhem il-kors li għażilt jien huwa nerġ, ġifieri tgħin il-pazjent. tkun iktar. It's a cycle naħseb, eżatt. Ekku, hands-on. U da tkun qed tgħin in-nies L-isptar. fis-saħħa u ovvjament tkun qed tgħinhom dak li għandhom bżonn ukoll. Mhux hekk issa nara. Jien nawguralek ħafna, Lilek ukoll. ħadd gost ħafna, Għall-karriera sellila tiegħek. ħafna, għall-familja ovvjament. U minn hawnhekk nixtieq ningrazzaw anke l-Stradarjali Eżatt, illi laqgħuna tal-opportunità. tal-opportunità vera ħadd gost feta ħossni onorat. Sì.